L-intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lilis Health and Beauty. Antonello Bella jsellmilkom u jilqakom għad 38 episodju mis-sensiela l-intervista. Fil-programm tal-lejla sejrin nagħtu ħarsa lejn l-ewwel parti tal-kampjonat BOV Premier li kellna matul dawn l-aħħar ġimgħat. U għal dan il-għan il-lejla mi fuq il-panel bħalissa għandna lill-Viċi President ta' Hamrun Spartans Gaetano De Battista u lill-plejer ta' Sligo Wanderers Mark Sherry. Għanna nistennew li minna u nuftiti uħor jina għatmana u kol Konrad Sultana l-ġurnalist tal-program Replay li xandar fuq Net Television. Nfakkarkom li bħassoltu intom tistaw taddu il-kontribut ta'kom f'dan il-program, il-kummenti fuq li qegħdin niddiskutu. Forsi għandkom xi domanda l-mistednin tagħna, dan tistaw tagħmluh billi tħallu il-kummenti ta'kom fis-sezzjoni illi għanna allaċċata apposta tal-kummenti f'dina ix-xandira tal-lejla. Nfakkurkom ukoll bħalissa għaddejjin żewġ avvenimenti mill-sports li nkopru aħna fuq il-netwerk tal-Kamra Sportiva b'mod dirett. Għanna il-kwarti tal-finali tal-Grand Prix dinji tad-darts fejn bħalissa għaddejja l-logħba bejn Danny Noppert u Ian White. Danny Noppert jinsab żewġ settijiet b'wieħed fil-vantaġġ fil-waqt li f'Turin fejn jidħol futbol internazzjonali għandna il-semifinali tal-UEFA Nations League fejn fija il-Belġju u Franza attwalment jinsabu fid-draw ta' mingħajr goals wara li għaddew 20 minuta. Tajjeb wisq, qabel ma nibdew nitkellmu mal-mistednin tagħna naħseb illi tajjeb nagħtu naqra ħarsa lejn kif inhi bħalissa il-sitwazzjoni fil-kampjonat BOV Premier ukoll bil-għajnuna tal-grafika illi sejrin nurukom. Għandna l-Hibernians li attwalment jinsabu fl-ewwel pożizzjoni bi 13 punt, Birkirkara 11, Sirens 8, Goodyear United 7 punti. Imbagħad għandna xejn inqas minn 5 timijiet li għandhom 6 punti kull wieħed. Dawn huma Floriana, Gżira United, għandna mbagħad il-Hamrun Spartans, Balzan u Valletta. Santa Lucia u Most għandhom 4 punti kull wieħed fil-waqt li Sligo Wanderers qegħdin jalqu dina il-gradwatorja bi 3 punti. Nibdew billi wkoll nagħtu naqra ħarsa ġenerali flimkien mal-mistednin tagħna qabel ma nibdew nkellmuhom ukoll speċifikament fuq il-klabs rispettivi tagħhom sakemm ukoll qed nistennew li jidħol it-tielet mistieden tagħna. Mela, l-għunet Gaetano u Mark insellmilkom, grazzi tal-li attendejtu għal dan il-programm, forsi l-ewwel impressjonijiet ġenerali min-naħa tagħkom rigward dil-ewwel parti tal-kampjonat BOV Premier illi kellna x'laqatkom, x'issorprendikom. Għalissa b'mod ġenerali mbagħad nitkellmu magħkom it-tnejn fuq it-timijiet rispettivi tagħkom as we go along matul dan il-programm. Aħna bħala Hamrun Spartans, Antonello, il-pretenzjonijiet huma kbar għadna kif spiċċajna milli ġejna koronati champions l-istaġun li għadda u dan kien wara tul ta' żmien kważi wara 30 sena, però inħoss li bis-sena l-oħra badna ir-ritmu fejn narġgħu nistgħu nibqgħu kif jixilqilna nissejħu mal-klabs il-kbar kontendi li jirbħu kemm hemm ċans u numri fil-Premier Division. Bħala diviżjoni naħseb li hija maqsuma tajjeb, naħseb li se jkun lik sabiħ u nisperaw li kulħadd jitla għall-alleanza tiegħu.
Għanna u kol aġġornament sa dan it-tant intem l-ewwel kwart tal-finali tal-Grand Prix Dinji tad-Darts, Danny Noppert jirbaħ 3-1 kontra Ian White u eventwalment jaddi għas-semifinali. Aġġornamenti fuq id-darts u fuq il-futbol ser nadduhomkom ukoll live matul dan il-programm. Mark, l-ewwel qed insellimlek, issa nixtieq ukoll nisma' tiegħek b'mod ġenerali fuq x'laqtek u x'malaqtekx s'issa mill-kampjonat BOV Premier. Naħseb qed juri biċ-ċar li hemm livell tajjeb ħafna. Jiena kemm ili nilgħab naħseb huwa wieħed mill-iktar kampjonati bilanċjati li għadkom fih. Da tidher ġifieri kull weekend tista' tgħid li tista' tgħidulhom forsi timijiet forsi daqsxejn jiżgħar li ma tistenniex jerbħu forsi ma' timijiet ta' fuq qed jerbħu wkoll ġifieri hemm bilanċ kbir ma dekx tista' tgħid ħadd tinżel għall-logħba u għandek kważi ġewwa għar-rebħa ġifieri. Kull tim li l-ġurnata saret dik logħba. Huwa kampjonat diffiċli ħafna ġifieri naħseb, huwa kampjonat li jekk ma toqgħodx attent tista' tispiċċa ma ta' taħt vera faċli ġifieri. Kif fil-fatt, Mark, ħalli ukoll nibdew nitkellmu naqra b'mod speċifiku. Attwalment ġara li t-tim tagħkom Sliema Wanderers illi bħalissa qegħdin tokkupaw il-pożizzjoni tal-aħħar u dana la huwa bidu diżastruż fil-fatt. X'inhu jiġri bħalissa Mark fil-kamp tagħkom? Għaliex dejna żgur mhijiex pożizzjoni li tixraq lil klabb bħalma huwa tagħkom ta' Sliema Wanderers bl-istorja u bis-suċċessi kollha li kellkom s'issa. Vera, mhumiex segreti ġifieri r-riżultati huma dawk li huma diżappuntanti ħafna, speċjalment anke wara ġifieri s-sena l-oħra forsi ma laqniex daqshekk tajjeb, però għamilna sa Jannar sa Diċembru dejjem l-ewwel tista' tgħid konna naqsmu l-klassifika mal-Ħamrun fejn daqqa nkunu daqqa nkunu ftit iktar, daqqa nkunu ftit iktar, ġifieri però ħed is-sena ma bdejniex tajjeb, ma m'għandniex riżultati tajbin s'issa. Hemm ħafna plejers ġodda, forsi għadhom anke jintegraw ftit mal-grupp u anke fil-kampjonat Premier għax ftit minnhom huma l-ewwel darba li qed jilagħbu hawn Malta. Kenna naħseb l-iktar logħba diżappuntanti kienet il-logħba tal-Gudja fej konna nerbħu 2-1 u tista' tgħid li fnija minn ħalqna f'5 minuti il-Gudja skurjawna 2 ġejna 3-2 u isu ma stajniex nerġgħu nsibu saqajna fil-logħba. Ir-riżultati jifhem jien ngħid ma jiktbux ukoll ġifieri fil-verità. Forsi vera ma tantx konna lucky, però fil-verità xi ħaġa nieqsa li rridu naħdmu fuqha hemm. Il-kamp huwa naturalment huwa diżappuntati ħafna, però qed naħdmu kull ġurnata u biex nippruvaw fil-lobit li reġgħu ġejjin issa nġibu daqsxejn punti. Li hemm daqsxejn ukoll tajjeb huwa li d-distanza mhijiex kbira bejn tim, ġifieri jekk tista' terbaħ u jekk l-oħrajn ifallu f'daqqa waħda tlajt mal-naħa ta' fuq, fimt, jew kronsi klassifika. Ġifieri nippruvaw naħdmu issa riżultati aħjar issa. Mela, sakemm qed nistennew li sa fl-aħħar ġurnalist ta' Net Replay Konrad Sultana jiena għad magħna. Konrad qed tismana? Iva, nixer il-video. Eżattament. Merħba fil-programm l-intervista tal-lejla u grazzi tal-li anki inti oġbok tattendi fil-programm tal-lejla qabel ma niġi. Skużawni tħadd it-tard imma kien inqata' dawn ħażabbar u dan ma ġie u mbagħad sakemm tal-mowdem. Insomma, affarijiet jiġu. L-importanti li bħalissa tinsab magħna qabel ma niġi nerġa' għalik. Konrad, Mark, inti semmejt li għandkom xi ħaġa nieqsa fl-intervent li kont qed tagħmel fuq Sliema, x'taħseb li hija? Femet naħdmu fuqha fil-verità naħseb
il-modu tal-coach li jħobb jilgħab għadna ma lħaqniex dak il-livell naħseb. Coach xana jħobb jilgħab logħba intensa ħafna fejn 90 minuta literalment ma nieqfux. Naħseb fitness-wise għadna ma ġejniex dak il-livell. Fil-verità qed inbagħtu ħafna biex niskurjaw ukoll. Naħseb skurjajna xi 3 goals s'issa, 4 naħseb 5 lobiet li huma vera ftit, ġifieri. Kenna ħafna attempts għax anke batunna statistika ta' l-Instat wieħed mill-iktar timijiet li noħolqu chances ġifieri fil-kampjonat. Fil-fatt skurjajtu 5 lajtu 7. Ekku. Ġifieri meta taqla iktar milli qed tiskurja problemi hemm. Fem, għalek nibqaw nitrejnjaw, għalek nibqaw niprofaw jinnaf nsibu soluzzjoni u biex niprofaw il-problema bħal speċi nsolfu għaw. Tajja pwis, mela, qabel ma morru għal Gaetano, Konrad, mela, l-ewwel kummenti tiegħek fuq dan il-kampjonat, l-ewwel parti tal-kampjonat BOV Premier, rajna wkoll il-klassifika ftit qabel ma tħalt inti magħna, x'laqtek, x'ma laqtek, x'impressjoni għandek minn din l-ewwel parti tal-kampjonat illi kellna s'issa? L-ewwel ħaġa nsellem il-Mark u l-Gaetano u l-min segwina Facebook. Jekk tħares lej klassifika mill-ewwel turin. Hemm affarijiet li jorqtuk mill-ewwel. Pereżempju waħda li definittivament tara mill-ewwel il-kapaċità tal-ħibs bla ma jagħmlu investimenti kbar dejjem jibqgħu fl-ogħla postijiet ta' klassifika. Naħseb dik hija kapaċità kbira tal-ħibs li mexxu fih. Bil-Kirkara kont qed nistenna li ħajkunu forza u fil-fatt ikkonfermaw li huma forza. Fl-opinjoni tiegħi forsi iddiżappuntaw ftit ħamru wara l-istaġun impeccabbli li kellhom is-sena l-oħra. Forsi dis-sena kull milu dilettant tal-futbol stenna bidu aħjar. Jiena forsi nwaħħal sejna nara minn barra, minix involut, minix viċin it-tim, pero kif nara minn barra, naħseb hemm żewġ fatturi. Jista' jkun li s-sena l-oħra tant kienu dominanti li forsi kien hemm l-approach dis-sena li isma' dis-sena mista tkun diffiċli nirrepetu s-suċċess. Allora, fl-ewwel lobiet ma derx il-commitment li kien hemm is-sena l-oħra, li ballu 50-50 ridu nirqu bil-fors, li ġirija żejda jagħmilha kulħadd. Dik, u anki forsi minnaħa ta' preparazzjoni. Il-faħamru preparaw il-pre-season minn Malta. Kienu ċerti ħajtu fil-kompetizzjoni ta' Ewropej, ġara li ġara ma parteċipawx u kien hemm ikkonferma li jekk xed ngħid so Gator kien hemm break żgħir fil-pre-season fej il-plejers ingħataw ftit ġranet ta' mistrieħ u mbagħad reġgħu bdew. Naħseb dik ħallet effett fuq il-players mentalment li ma baqgħux dik il-build-up ta' antagonizmu, ta' nervozizmu li ta' kampjonat kien hemm build-up ġeja tajba ħafna ma kien hemm break u diffiċli biex terġa' tella forsi tella dak il-livell bħala performance, bħala psikoloġija biex tkun preparata għal kampjonat. Wara li għadda kollu xorta naħseb li l-ħamru għandhom l-aħjar squadra, naħseb li għajem lok fej jirkupraw, pero issa ġew f'pożizzjoni ma jistgħux jissugraw li jitilfu iktar punti. Timijiet oħra li huma kellhom bidu pożittiv ħafna kienu Sajrin Sugudja, li naħseb saru tim diffiċli ħafna biex tilab kontrihom, it-tnejn huma. U forsi l-ewwel żewġ logħbiet tal-belt taw impressjoni falsa li daw it-tim bit-tibdil kollu li għamlu issa għandhom tim lest meta fil-fatt jiena naħseb it-tim tal-belt għadu work in process sar telqu players
importantissimi kemm għalihom u kemm għat-tim nazzjonali Malti akkwistaw forsi xi plejers żgħażagħ bidlu l-barranin u naħseb fadlilhom xi jaħdmu biex nerġgħu narawhom fl-ewwel postijiet tal-klassifika. Tajjeb. Fuq mill rajt s'issa fil-kampjonat. Tajjeb, wis Konrad, nselmu wkoll lil min qiegħed isegwina minn ġewwa Renju Unit, Jessie De Giorgio li wkoll grazzi tal-li wkoll qegħdin dan huwa naħseb l-ewwel messaġġ irċevejna minn barra minn Malta u wkoll ta' sodisfazzjoni li programm bħal dan qiegħed jiġi segwit ukoll barra minn Malta, nsellem lilek. Jessie u grazzi wkoll tal-li qiegħda issegwi dan il-programm. La tkellimna fuq Hamrun Spartans issa naħseb li wasal iż-żmien li ndaħħal naqra lil Gaetano ukoll fid-diskussjoni. Nsellimlek mill-ġdid l-ewwel 5 logħbiet ta' Hamrun Spartans rawkom tieħdu 2 rebħiet u 3 telfiet. Dana żgur mhux forsi huwa l-bidu ideali għad-difiża tat-titlu li irbaħtu s-sena li għaddiet. X'taħseb li kienu raġunijiet għal dan il-bidu diżappuntanti Gaetano li Hamrun Spartans kelkom? L-ewwel ħaġa nsellim kulħadd ġifieri u min kun qed jisma'na. Ħadd pjaċir ħafna nisma' lil Sieħbi Konrad jitkellem analista tajjeb bħalma nafu dejjem. Fil-fatt fil-passat anke meta kont jien President ġieli saqsejtu xi ftit pariri minn daw li beda jitkellem. U ma naħseb li aħna milli diġà analizzajna u ma viċin ħafna ta' dak li semma Konrad, però narġa' ngħid ukoll li xorta konna nistennew grinta iktar fl-ewwel 2 partiti li ħriġna nilagħbu l-logħb tal-lig. U dana ngħidu ħabba l-fatt li aħna iktara ma biddinniex xi ħafna plejers kważi l-iskwadra li l-unika ħaġa li ġara li għalkemm l-ewwel 2 logħbiet ma ħriġniex b'dik il-grinta kollha u di xi ħaġa li ra kulħadd u anke l-amministrazzjoni u hawnhekk nistieq nsellem il-President tagħna is-supportelli u l-assistent tiegħu il-Sur Bonnici li l-iskopijiet kif qal tajjeb Konrad li kien hemm stennija kbira li nikkompetu fl-Ewropa, però da kull każ dak issa il-passato issa minn irridu naħsbu għal qudiem u ngħid ukoll li kellna ċertu injuries li tħassew ħafna. U nispera li narġgħu niġu lura għall-logħob kompetittiv inkunu forma kif konna l-aħħar logħba li rejna l-aħħar logħba kontra Ġuljana li nżinn hemmhekk biex immorru għall-grinta, nżinn hemm għal dak li l-iskop tagħna qiegħed li naslu fejn wasalna s-sena l-oħra, però nammettu wkoll li t-timijiet kien hemm il-ħibs dejjem il-ħibs tibqal tajjeb Konrad, però hemm timijiet oħra li jidhru li żiedu xi ftit naħseb qed jinżlu b'ċertu grinta biex jagħtu spettaklu tajjeb u partita tajba lil kulħadd. Antonello punt żgħir. Permetti li sekonda Konrad għaliex daħal aġġornament minn ġewwa l-logħba tal-UEFA Nations League il-Belġu tmur fil-vantaġġ kontra Franza, Belġu 1, Franza xejn. Nistennew ukoll biex naraw l-iskorer ta' dana il-konfront semifinali tal-UEFA Nations League kif qegħdin ngħidu Belġu 1, Franza xejn. Għat-tim ta' Roberto Martinez jiskurja Yannick Carrasco fis-37 minuta. Konrad, fidejk? Biex forsi s-sena l-oħra ħanibda minn hawn. Meta kellkom iċ-ċelebrazzjonijiet Gate saqsejt domanda lil Suarez. Qedlu kif minn player average f'daqqa waħda ġejt l-aqwa player. U għalli fis-sena ta' qabel ma kienx hemm tranquillità fil-klabb. Ovvjament ma kienx hemm il-problemi. Illum hemm problemi totalment differenti milli kien hemm dak iż-żmien, għalli però tranquillità li nuqqas ta' serenità li kien hemm fil-klabb kienet teffettwa l-performance. Għalli dis-sena kien kollox tranquill, serenità, għaqda fit-tim u jiena sajt ikkonċentra fuq il-futbol biss.
Jista' jkun li l-performance tiegħu ta' dis-sena kienet effettwati, forsi peress li l-ħammur bdew telfa, forsi bdiet naqa' pressure żejda, naqa' tensjoni żejda fid-dressing room u fit-train. U jista' jkun li dak madna ma xed naraw il-Suarez ikun qed naraw mis-sena l-oħra. Dik turi kemm importanti u Mark jista' jikkonferma di. Meta plejer ikun qed jaħdem f'ambjent tranquill, jiffoka fuq il-futbol biss u mhux fuq problemi oħra li jkun hemm fil-periferija tal-tim. Waħda sajjat fl-istess atmosfera li kien is-sena l-oħra u il-performance għadha mhijiex dik li kienet is-sena l-oħra. Jiena nippretendi l-plejer bħal Suarez il-pressure tagħmillu ġid, Mhux eżatt. jiġifieri jekk ma tilabx il-lobbiet li fihom il-pressure tista' ma tilabx futbol u toqgħod tilab fil-five-a-side ma' ħbieb. U jimpas li jiġi lura u juri għal-politika. U fil-fatt li qed insemmu pressjoni, issa tajjeb ngħidu li ħamrunġa tilfutlet lobiet. Isek ma tistax taffordja titlef iżjed lob jekk trid li tibqa' tiġġieled ma ta' fuq u fuq kollox tirbaħ il-konfronti diretti li s'issa ġat liftu wieħed ma' bil-kirkara gejt. Perswasa, hawnhekk naqbel miegħek perfettament u żgur li ma tistax tibqa' titlef ponti mat-timijiet kollha, però tinsiex ukoll li dis-sena ma' ċertu timijiet jekk inti, jiġifieri aħna, jekk aħna nibqgħu sejrin nkunu fl-ewwel sitta, għandek ċertu timijiet li jkunu għal-rep tal-kampjonat li ħatilab għandek 3 lobiet magħhom ukoll. Ġifieri dik huwa fattur li għad irridu nesperjenzaw li ħatilab l-ewwel żewġ lobiet tal-ewwel round u mbagħad tarġa' jkollok iċ-ċans li tilab it-tielet lob. Qabel ma nagħlqu din il-parti tal-programm għandi domanda oħra sa fl-attant il-Belġu jagħmluhom 2 Romelu Lukaku fl-40 minuta jiskurja il-gowl ta' rebħa u dan ifisser li jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma il-Belġu tmur għall-finali ta' nhar il-Ħadd u jirritorna f'San Siro Romelu Lukaku. Imma dik hija storja oħra. Lura għal kampjonat lokali. Gejt se nibqa' miegħek għal raġuni waħda. Plejer li rajt ħafna kritika fuqu matul l-ewwel parti tal-kampjonat kien il-gowler tagħkom Henry Bonello li anki kien hemm min għal għatrit jistatilja, kien hemm min ġabeda jikkritikah. Inti fil-fema tiegħek issa taħseb li dawn il-kritiċi huma ġustifikati li hemm fuq il-gowler tagħkom minn dak kollu li rajna fl-ewwel parti fl-ewwel lobit li kellna? Ħanajdlek, ġifieri aħna minn dejjem konna famużi għal kritiċi, ġifieri konna jafqofna magħna, ġifieri konna għalkemm kien magħna anke fil-passat, però viċin ħafna tat-tim tagħna tru l-assistant coach tagħna Stefan li tant inħobbu. U li minnhom xi nsellmulu wkoll. Xew għandhom xi whatever. Jiena ngħid li anke biex jidra s-sistema wara tant snin vallettant jiġi ġo klabb ieħor li jaħraq daqs il-belli wara ħamrum u rrid jidħol kemm mal-plejers tagħna li għalih kienu kollha ġodda, però nemmen li Henry Bonello huwa goalkeeper ta' kwalità, goalkeeper tan-nazzjonal u jiena żgur li one day or other Henry ikun hemm biex jagħti s-sem tiegħu flimkien mal-plejers l-oħra biex jaqdu it-tim li tant nixtiequ li jipperformja mill-issa l-qudiem. Jien naħseb fl-aħħar 3 lobiet, Henry salvakom Preċiż. ħafna drabi. Bil-gows ċerti. Maħal Balzan il-logħba ma kienx tispiċċaw ħeb xejn kieku ma kienx Henry. U l-logħba li rbaħtu ma kienx tintrebaħ li kieku ma kienx Henry, ġifieri. Henry, naqblu. Eżattament. Mark, biex naraq l-ewwel parti miegħek. Minkejja forsi l-bidu diżappuntanti li kellkom, ġibtu it-3 drojiet kontra timijiet li bħalissa qegħdin ukoll fin-naħa ta' fuq ta' klassifika bħal huma Florjana u Gżira United illi għandhom jissiltu għall-Ewropa u Sajrins illi nistgħu ngħidu huma s-sorpriża tal-kampjonat e kif qed jokkupaw it-tielet post kontra kull mistenni. Taħseb illi dawn il-riżultati kontra dawn it-timijiet jista' jkun ħanedu hekk punt ta' tluq biex forsi tirranġaw is-sitwazzjoni wara l-waqfa?
Fil-verità l-atmosfera xorta ma nbidlitx daqshekk aforja hemm dawk id-drops bħal speċi għax xorta għadna minn rebħa, xorta qegħdin l-aħħar jiġifieri rajt pożittivi fis-sens li tinżel kontra l-gżira taqsam il-lob magħhom u tiġi wieħed tieħu pjaċir iktar brebħa vera, però pożittiva wkoll li toħroġ bidru. Kif għadna ftit qabel il-programm mal-Furjana kienet pożittiva naħseb li rnexxielna noħorġu bidru għax naħseb fil-verità l-Furjana kienu aħjar minna f'dik il-logħba. U naħseb urejna karattru li ma ħriġniex b'telfa dik il-logħba. U l-logħba ta' kontra s-Sirens l-istess, ġifieri urejna karattru fil-verità x'konna nitilfu 2-1 sa 80 minuta. Naħseb dik kienet punt pożittiv jiena fil-verità. Konna nitilfu 2-1 u ovvjament l-atmosfera mill-ewwel il-aħwa ħanerġgħu nitilfu, ħanerġgħu ġifieri ma nerbħux ħalli għalli mbaċċorta marbaħniex, pero tal-anqas konna kuraġġużi biżejjed li bqajna nattakkaw, ġibna l-gow ġifieri u fl-aħħar 5 minuti stajna nżidu gow ieħor faċilment. Naħseb dak li jista' jkun forsi punt ta' tluq għal issa forsi speraw falla run pożittiva. Grazzi Mark, nifqu issa ftit mumenti ta' riklami jibqgħu magħna għaliex għatfadlilna iżjed x'niddiskutu fit-tieni parti ta' dal-programm. Lily's Health and Beauty, l-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal insiet informazzjoni. Merħba lura fit-tieni parti tal-programm l-intervista, il-programm ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva tella kull ġimgħa u li l-lejla flimkien miegħi Antonello Abela kif qegħdin taraw għandna xejn inqas minn 3 mistednin oħra illi huma Konrad Sultana, il-ġurnalist ta' Net Replay, il-Viċi President ta' Hamrun Spartans, Gaetano De Battista u Mark Sherry, il-plejer ta' Sliema Wanderers. Nfakrukom illi min irid jgħid tiegħu fuq dak li qed jiġi diskuss matul il-programm jista' jagħmel dan billi ħallu wkoll kumment fis-sezzjoni illi għandna allaċċata ma' din ix-xandira u hekk forsalkom xi domanda x'istaqsu l-mistednin tagħna xi kumment. Fidejkom biex tħallulna wkoll il-kummenti tagħkom. Żewġ aġġornamenti tmiem l-ewwel taqsima fil-logħba Belġu-Franza UEFA Nations League bħalissa il-Belġu qiegħda tirbaħ bl-iskor ta' 2-0 gols ta' Yannick Carrasco u Romelu Lukaku fil-waqt li fit-tieni logħba tal-kwarti tal-finali tal-Boyle Sports Grand Prix tad-Darts Johnny Clayton qiegħed fil-vantaġġ 1-0 wara li rebaħ dak l-ewwel set bl-iskor ta' 3-1. Għanna wkoll domanda li ġejja minant Mark Schembri, illi minn hawnhekk konx insellimlu nirringrazzjah ukoll tal-lajnuna li għatina wara, nistgħu ngħidu hekk biex dan il-programm isir. Fil-waqt li fil-fatt qed tgħidilna proset imma Mark parti mis-suċċessu tiegħek ukoll ta' dan il-programm għaliex kif jgħidu l-Ingliżi credit should go where it's due. X'taħsbu fuq il-plejers barranin li hemm fil-Premier?
Jista' jkun daw qed inaqsu il-gap li hemm bejn it-teams meqjusa kbar u dawk żgħar u ma taħsbux illi l-Premier jerġa' jiġi għal 14-il tim ikun hemm wisq timijiet fih. Mela, ma nafx hekk forsi hawn xi ħadd mill-panel jixtieq iwieġeb il-Mark. Nista' nitkellem jien. Go ahead. Definittiva. Jien min ixxi wieħed favur ħafna barranin fil-kampjonat u min ixxi wieħed favur ħafna timijiet fil-kampjonat Premier. Jiena għalija kampjonat Premier 8 ideali 10 wasalna fil-limit fl-opinjoni personali tiegħi. U barranin ta' stoffa naqbel magħhom, barranin biex tgħid għandek barrani u qed jieħu post tifel Malti promising ma naqbelx assolutament. Jiena niftakar kampjonati 90s fejn timijiet kienu jġibu 3 barranin imma 3 li jirebħu kampjonat. Għalfej, għax il-budget li kienu kollhom għal-barranin ma kienx jinqasam fuq 10, 12, 14 kif qed iżil illum. Kien jinqasam fuq 3 imma 3 li jagħmlu differenza. Però naqbel miegħek jew nikkonferma id-domanda li saret li l-introduzzjoni tal-barranin naqsu l-gap bej tisfel u ta' fuq. Però ma ngħidx li ta' fuq żiedu tisfel żiedu, ta' fuq baqgħu f'dak il-livell u tisfel resqu iktar lejhom. Naqbel ħafna ma' Konrad din fil-verità, naħseb il-livell ġi qisu bilanċjat ħafna, parti minna ovvjament huma l-barranin, il-plejers barranin, dawk kif qal Konrad li huma ta' stoffa, naħseb illum il-ġurnata coaches qisu tajt coaches iktar preparati, kulħadd bil-physical trainer, kulħadd bil-match analyst u hekk. Ġifieri naħseb dawn huma kollha fatturi li jikkonferma li il-gap ma dix hemmhekk bħal speċi bejn timijiet kbar u hekk forsi msejħin ftit iżgħar, però hemm naħseb bilanċ assolut jiena. Jiena kif qalu l-kollegi tiegħi, il-kwistjoni li mhux ta' fuq u lew imma ta' isfel telgħu, dika no doubt about it, naħseb li hu il-każ. Il-kwistjoni ta' numru ta' timijiet, naħseb ukoll li veru tkun between 8 u 10 timijiet jista' jkun hemm lob u iktar ixtara u whatever. Però iż-żmien tagħna parir li anke meta ħadnija kontra l-14 tim, fl-aħħar dejjem spiċċa li s-season kien season wieħed imqassam u wieħed li ta' pjaċir u anke tendenza fl-aħħar meta rajna il-lig xorta jibqa' missieret sal-aħħar lobiet li kien hemm fis-season league. Jiena fil-fema tiegħi 8 u ma ftit. 10 naħseb illi huwa numru tajjeb, 10 b'3 rounds, forsi anke 12 b'2, ħanejdu hekk, biss dinja l-opinjoni tiegħi, 8 naħseb li huwa ftit. 14 naħseb jekk nistgħu nevitawha aħjar. Jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb illi bejn 10 u 12 għandu jkun il-Premier u Tonello, ma ninsawx li r-riżorsi Malta huma limitati ħafna. Eżatt. Mhux qed nitkellmu fuq players biss, qed nitkellmu fuq sponsors, qed ngħidu fuq nies ta' stoffa biex imexxu klabb. Matul is-snin rajna żoni ta' Malta fej. Antik eżempju biex ma nkunx qed nitkellem fis-sħab. Pereżempju, Zabbar St. Patrick's kienu jieħdu tfal li ġej mix-Xajra u Marsa Skala. Illum nies li setgħu kienu fil-kumitat ta' Zabbar, sponsors setgħu jgħinu lil Zabbar, inqasmu bejn Xajra, Marsa Skala u Zabbar. Mela f'lokalità waħda inqasmu fi 3 riżorsi. Jekk tara Rabat, Dingli, Imdina u naħseb hemm xi ħadd ieħor. Imtarfa, mela r-riżorsi kemm nies kapaċi jkunu fl-amministrazzjoni, players, nursery, inqasmu f'4. Jekk tara l-erja ta' qabel naħseb gejtu jiftakar iktar minni, Melita kienu qishom in-nursery ta' Sliema, tiftakru dak iż-żmien. Illum hemm Sliema, Melita, Zira, Pembroke, Swieqi St. Andrews u Luxor.
mela r-riżorsi nerġa' ngħid kemm ta' sponsors, ta' players, ta' nies kapaċi fl-amministrazzjoni qed jerġgħu jinqasmu bejn 6 nies. Jiena nħoss li di saret matul is-snin ma saritx għal ġid tal-futbol imma saret biex nirbaħ vot biex nitla' president jew uffiċjal fl-MFA. U mhux qed nirreferi għall-amministrazzjoni tal-lum assolutament għax il-timijiet il-ġodda ma bdewx taħt l-amministrazzjoni. Kien hemm pajjiżi ikbar minna li kienu bold, kienu koraġġużi u għamlu l-bidla. L-Awstralja, pereżempju, żarmaw il-kampjonat kif kien jafuh, żarmaw it-timijiet kif konna tradizzjonalment nafu, reġgħu bnew kampjonat professjonali, t-timijiet iffurmaw klabs oħra, u llum il-livell tal-futbol Awstraljan dal-aħħar 20 sena tela f'livell diċenti ħafna. Anke ġieli rajnihom fil-World Cup jgħaddu mill-group stages u jaslu fin-knockout. Però mhix faċli li tagħmilha, mhix faċli tieħu deċiżjoni. Min ħajkun dak l-individwu jew l-amministratori tgħidhom isma' intom tajbin biex tikkompetu fil-kompetizzjoni tagħna morru x'imkien ieħor. Naf, nimmaġina mhix faċli. Dak kien pass li once li sar diffiċli tieħdu lura. Tistax iġibu lura. Diffiċli ħafna. Diffiċli. Trid tkun bold, koraġġuż u ma tkunx moħħok fis-siġġu. Bdejtu mill-bidu kien ikun każ ieħor. Għax kien bdejtu mill-bidu kont illimitat mal-ewwel. Eżatt. Lura n-nies li jkun hemm u l-sponsors li jkun hemm kont taqsamhom mal-ewwel f'portions inqas. Fil-fatt meta Sepp li llum il-mera jekk sa senilu għadhom jiftħu biex ngħidlek kważi klabb ġodda hija daqsxejn problematika. aħna għandna kemm għandna 53 clubs, Gżira, daqs villaġġ fi Sqallija. U hemmhekk tibda mill-kategorija ta' tfal. Eżatt. It-tfal x'kien qed isir u hawnhekk inti f'dak diviżjoni tal-limni li it-tfal speċi u hemmhekk veru wkoll li beda dak li għadt inti li biex iġġib il-barranin jibdew jonqsu anki iċ-ċans ta' tfal. Għax illum li aħna m'għandniex nirsiru ħażina u fil-fatt bil-barranin kollha li għandna anzi qed nuru xi wieħed u tnejn u għadna qed intuhom għax hemm tfal tajbin. Però jekk ma tkunx daqsxejn tajjeb tista' tgħid li ċ-ċans tiegħek huwa remot. Mark, kemm kellek żmien meta ddebuttajt? 16? 16. Jiena 16, insemmilek 20 ta' players li ddebutaw 16-17. Illum biex player jiddebutta ta' 19 kważi saret scoop. Imma dan mbagħad tiġi wkoll mill-fatt li l-kwota ta' barranin naħseb qiegħda naqrolja jiena. L-opinjoni tiegħi dejjem qed ngħid. Jiena dejjem hekk, però għajmin il-klabs jifutaw għal regolamentu għajmin tittoqgħod għal-rieda ta' l-istatut jiddetta hekk u għajmin tittoqgħod għaliha. Jiddarba waqt meeting li kellna ma' MFA ma' xi uffiċjali jieħdu ħsieb il-grassroots tal-UEFA tidu l-pajjiżi kollha għalli iddeskrivi s-sitwazzjoni tal-futbol Malti. Qed jiena naħseb li fil-futbol Malti qed naqtaw is-siġar u mbagħad sentej wara ngħidu m'għandniex frott. Bil-for, ovvja. Jekk inti qed taqta' il-plejer qabel jibda, kif tippretendi li tik il-frott li 4, 5, 6 snin wara? L-ebda plejer laqqas l-ikbar plejers fl-istorja tal-futbol Malti ma kienu determinanti fl-ewwel sena li labu. Gejtu jaf insemmu il-ħamrun tal-80s. L-ewwel darba li labu De Giorgio, Tolmin, Alex ma kienux determinanti, anzi ħamrun kienu ġieldu biex għal-relegation. Tiftakar? Meta daw ħadu postom għax ingħataw ir-responsabilità u ħadu l-lobġa fihom, sentej wara kienu determinanti biex il-ħamrun jieħdu d-double għall-ewwel darba u l-lik wara 40 sena. Però ingħataw iċ-ċans jizbaljaw plejer, jekk mhux se jizbalja plejer, mhux ħajjitgħallem. Veru ta' telfek logħba, però ta' firbaħt plejer li jafitik 10 snin futbol imbagħad. Wara mbagħad hekk tkun promising ħassibu fil-qudiem. Sewa wis, mela Konrad nerġa' niġi lura għalik u domanda li jmiss tirrigwarda l-ewwel sfidanti li għandna ref tal-kampjonat li huma Hibernians u Birkirkara. Taħseb li id-diskors ser ikun
bejn dawn it-tnej għarref tal-kampjonat jew qed tara xi timijiet oħra fosthom Hamrun Spartans illi jistgħu jidħlu indilhom. Definitivament. Għaduk minn wis biex taqta l-kampjonat. Hemm Hamrun, hemm Gżira li jistgħu jqolbu wkoll. Naħseb tkun kumment u opinjoni azzardata jekk tgħid li minn issa l qudiem il-kampjonat wara 6 logħbiet ħajbqa' bejn żewġ timijiet. Naħseb għad irridu naraw il-Ħamrun aħjar, għad irridu naraw Gżira aħjar, għad irridu naraw it-timijiet li fuq quddiem forsi jgħaddu minn patch li ifallu xi punti u l-gap f'xahar ta' fil-gap tiġik ta' punt nej. Eżattament. U Valletta, xi tgħid li fuqhom? Valletta naħseb again jiena minn barra nara li minn barra naħseb il-belt jafu li għaddej minn tranzizzjoni. Ma naħsibx l-expectations tagħhom kienu kbar, però naħseb it-targets li jkunu mal-ewwel sitta u forsi jġildu għal-post fl-Ewropa naħseb dejjem kien anki ovvjament għax il-klabb mingħajr partiċipazzjoni fl-Ewropa għal sentej fuq xulxin gejtu jista' jispjegalni iktar jieħu daqqa kbira fil-finanzi tiegħu. Importanti. Fil-fatt aħna fil-Kastana bħalma tafu bħalissa, speċjalment l-aħħar logħba, kellna meta semmi bħal Kullajmir ekkalla jrid qiegħed viċin ħafna li jerġa' jkun lura fit-tim. Kellna 3 players hawn Gorbalan l-istess ħaġa ma kienx hemm. Kien hemm Piedrak ma kienx hemm. Kien hemm 5 players li daw jidher li jistgħu l-biċċa kbira minnhom ikunu lura fil-logħba li ġejja. Huwa verità wkoll kif jgħid Konrad li l-każ tal-Ewropa u l-flus tal-Ewropa jagħtu boost jew inqas ħafna boost u traċedja biex kważi sejħilha hekk il-flus tal-Ewropa. Llum sirna nafu bħalma rajna l-flus li ttieħdu dis-sena qed naraw li bil-mod li ċertu timijiet qed jarmaw jistgħu jgħidu aħna naqbżu partita mhux awtomatikament mal-ewwel partita barra. Allura naħseb li għadu żmien però qed ngħidu għadu żmien, però ħadd ma jista' jitleb iktar ponti speċjalment aħna, ġifieri bla ħabi ta' xejn, u kif qal tajjeb ukoll li inti u anke Mark semmiha di li inti jekk tirbaħ logħba inti aħna qegħdin 6 13. U bekk il-kar qegħdin ninqas ukoll li kif tirbaħ waħda li jitlef waħda huma tiġi prattikament hemmhekk. Terġa' tibda tkompli l-lob kollu t-tieni round u issa il-ġlieda l-ewwel ġlieda li trid tara li inti ġejt mal-ewwel 6 biex inti mbagħad tarman biex fit-tieni 6 tirpilja dak li tkun tlift u tkalla jrid tasal ix-xewqa tiegħek. Ma ninsewx ukoll li anke fil-jidħlu Hibernians issa ser jibdew il-konfronti diretti għat-tim ta' Stefano Sanderra fosthom anke jekk il-distanza fil-klassifika qiegħda il-bot Slima Wanderers li huwa nistgħu ngħidu hekk boogie team għal Pawlisti u mbagħad iridu jilagħbu ma' Valletta, Birkirkara u Hamrun Spartans wara il-waqfa ta' Novembru la qed insemmu il-logħbiet li jmiss u qed insemmu wkoll Slima Wanderers. Mark, ħanerġa' niġi għalik. Issa jmiskom tilagħbu ma' Hibernians li kif diġedna u tim l-istorikament għandkom rekord tajjeb magħhom. Santa Lucia u Mosta li jinsabu eżattament fuqkom fil-klassifika. L-importanza kemm taħseb li huma importanti dawn il-logħbiet li ġibu punti kemm tistgħu minnhom? Antonello kif għatlek fil-bidu kull logħba ma tistax tibqa' titlef punti. Daw li ħadd punt lift fil-bidu jafu jisbewlek jiġifieri ħafna l qudiem għax imbagħad ma tilħaqhom xu meta għandek simijiet bħal Budja, Sirens, illi ma nemmenx illi ħajkunu forsi hemmhekk biex jiċċellenġaw għalik jiena, però qed jakkwistaw ħafna punti fil-bidu, mbagħad jaf tkun diffiċli biex tilħaqhom. Il-konfront li jmiss tagħna huwa kontra Hibernians. Fil-bidu Hibernians huma vera fenomenu għalija, għax isu kull sena tista' tgħid ishom garanzija l-ħibs. Għandek timijiet oħra li sam tilajn niżlin, però huma dejjem hemmhekk.
logħba diffiċli ħafna. Kif għadt inti storikament, ġeneralment imorru tajjeb jew insomma però fil-verità ma jfisser xejn, ġifieri l-logħba li ġejja aħna kif qed ngħid inti ħanilagħbu tal-aħħar kontra tal-ewwel. Logħba diffiċilissima, però nippruvaw nagħmluha kemm jista' jkun diffiċli għalihom ukoll biex forsi noħorġu b'xi punti aħna wkoll f'din logħba, għalkemm ħadd tkun diffiċli 100%. Mbagħad għandna Santa Luċija u Mosta li qegħdin punt fuqna hekk minn issejjer żball li tnejn huma. Ħajkun konfront dirett għalina wkoll. Nisperaw li nkunu qabbli biex nerbħu dik il-logħba wkoll. Konrad, stennejtu l-bidu tajjeb li kellhom Gudja u Sirens? Biex nkun onest, kienet naqa sorpriża li bdew daqshekk tajjeb, kont nistenna li jkollhom skwadra u tim diċenti, però Sirens għandhom coach bravissimu jipprepara tajjeb ħafna. Winston, ġifieri ma kienx sorpriża. U Gudja sorprendewni forsi ftit iktar minn Sirens li bdew daqshekk tajjeb u anke meta ma ħadux punti kienu tajjeb ħafna fil-logħba. Taħseb illi xi ħadd minn dawn it-timijiet jista' jagħmilha mill-ewwel sitta? Hemm ċans kbir. Jekk ma jagħmluhiex it-tnejn. Addirittura jista' jkun ukoll, jiġifieri dana rridu naraw as we go along ser jiġri sa dan it-tant ukoll Krzysztof Ratajski fil-darts ġib id-draw kontra Johnny Clayton se tkun wieħed l-aħjar minn 3 settijiet. Niġu issa biex nagħlqu il-kapitlu BOV Premier u nitkellmu ftit fuq it-tim nazzjonali Malti illi imissu jilab żewġ logħbiet ta' kwalifikazzjoni kontra l-Slovenja għada f'taqali u kontra ċipru nhar it-tnejn li ġej. Xtaqt nuħraw minant il-panel fuq l-aspettattivi tagħkom għal dawn il-logħbiet u jekk temmnux li nistgħu nġibu riżultat pożittiv għalmenu f'logħba waħda minn dawn iż-żewġ logħbiet. Ħanibda bik Mark Gaetano u mbagħad Konrad fl-aħħar. Naħseb bħalissa l-tim nazzjonali qed ngħixu mument bħal speċi li kisom kull logħba li jkun hemm inkunu qed nistennew biex narawha u nistennew logħob tajjeb u kważi qed nistennew anke riżultati tajbin li hija xi ħaġa vera pożittiva. Naħseb kemm li fil-futbol jiena forsi Konradu Gaetano jiftakru forsi żmien ta' qabel li kien pożittiv ħafna wkoll. Ma naħseb dawn l-aħħar snin naħseb kien l-aħjar żmien tan-nazzjonal, ġifieri fejn naraw jippruvaw jilagħbu l-futbol xorta. Niftakar rajthom mal-Kroazja kont vera impressjonat pereżempju fejn dew jilagħbu kontra plejers li jilagħbu fl-ogħla livelli u literalment ġifieri jippruvaw jilagħbu il-logħba ma jbidluhiex fil-verità, ġifieri jippruvaw jilagħbu ballun minn wara, anke jekk jagħmlu żball jibqgħu jippruvaw, ġifieri dawk huma naħseb affarijiet vera pożittivi jiena. U nemmen bil-kbir, bis-serjetà ġifieri li f'xi logħba nġibu xi riżultat tajjeb, jew tal-anqas prestazzjonijiet tajbin li noħorġu mill-pitch u anke minn qed jara minn barra bħal speċi bl-unuri. Fil-fatt qed inkunu ħafna viċin f'ċertu logħbiet fejn anki jew l-isfortuna jew id-deċiżjonijiet arbitrali qed ikunu kontrina qed jiġini case in point f'moħħ il-logħba kontra l-Slovenja illi kellna f'Settembru jew pereżempju meta konna viċin ħafna jidhirli kontra il-Kroazja stess barra minn darna nġibu riżultat prestiġjuż iżda mbagħad l-esperjenza tal-Kroati għamlet ħanejdu hekk l-aħjar tagħha. Gejtu x'inti tistenna? Jiena obviously nista' nitkellem ftit iktar kif qal tajjeb Mark il-ħaqt ħafna players tajbin fil-passat u t-tim nazzjonali kien mal-coaches Maltin kien hemm perjodi li tawn sodisfazzjon u għadna pjaċir u niżilna l-istadium saħansidra tal-Gżira wkoll li il-poplu tant kien wara t-tim nazzjonali li kienu ippakjat. Il-moment jiena ngħid li gbirna minn kull inkangolu hija l-amministrazzjoni
is-setup tat-tim nazzjonali, il-xogħol li qed isir kollettivament bil-technical staff li hemm fit-tim nazzjonali u dan huwa għajnuna kbira għal players tagħna, bħalma qed naraw ukoll hemm ħafna players li huma ta' kwalità tajba, kulħadd timijiet speċjalment il-kbar daw il-players imisshom bidejħu jarhom kuljum u hawnhekk nixtieq nifraħ lit-timijiet kollha li naħseb li qed jagħmlu xogħolhom li x-xogħol kollu li qed jagħmel it-technical staff tat-tim nazzjonali, it-timijiet individwali qed jagħtu sehom f'dak li hu preparation għal players u naħseb li l-coach qed isib għajnuna minn dak il-att. Kif qed tajdu tajjeb li fil-logħbiet li rajna dal-aħħar nistgħu ngħidu li waqafna naraw dak is-sitwazzjonijiet fejn it-tim qed jintefalek lura u importanti li ma jaqlax 5 ma jaqla 4, jiġifieri naħseb li dawk is-sitwazzjonijiet illum il-ġurnata ma tantx għadna narawhom, anzi qed narawhom joħorġu jilagħbu l-logħba, jilagħbu b'tattika, jilagħbu għal xulxin u naħseb iva ma nu xejn bi kbir jekk għandna nżidu xi ponti f'daw il-logħb li ġejjin. Konrad. Mela, rigward timijiet nazzjonali tal-passat li ċertu livelli, naħseb is-sitwazzjoni kienet differenti dak iż-żmien, il-coach kien ikollu 13 stilla available biex jilagħab. Inserta ġenerazzjoni ta' players above average. Qed insemmi żmien ta' Michael Da Giorgio, Busuttil, Buttigieg, Charlie Sherry, Raymond Vella, Kluwit, dawn mhux ħassibhom f'kull ġenerazzjoni, dara jilhom anke timijiet barrani, naftuħu l-Italja, l-Ġermanja jgħaddu minn fażi fejn jkollok ġenerazzjoni ta' players tajbin u mbagħad jgħaddu fażi oħra fejn jkollok plejer tnej jeċċellaw u l-oħrajn aħseb wara Malta daqs tikka. Biex nkunu qed ngħidu kollox nkunu fair mal-coaches preċedenti tat-tim nazzjonali, ħadd ma nagħta l-opportunità li jibni technical staff bħal ma nagħta manġa. Jiġifieri biex ma nidrux li qed ngħidu isma' da qed jagħmel il-miraklu ta' qablu m'għamlu xejn. Ħadd ma nagħta l-budget u l-opportunità li da jimpjega 8-9 minn nies miegħu kulħadd jispeċjalizza fuq ħaġa. Pereżempju, wieħed mill-technical staff ta' manġa kien l-analista ta' kontent kien ma' Chelsea. Fejn qatt konna nimmaġinaw li xi ħadd li kien janalizza blok tal-Premier League kienu tkun qed janalizza l-ħobb tal-avversarji tat-tim nazzjonali tagħna. Davis Manġa stess għandu esperjenza fis-Serje A, niftakru coach mal-Palermo jiena. Però xorta kolli ngħid xi ħaġa favur Manġa barra dak kollu li qed intom li t-logħba tat-tim nazzjonali improvjat, jiena fl-opinjoni tiegħi Manġa ra xi ħaġa fit-players Maltin li f'120 sena futbol ħadd ma ra. Da ma bidilx 11 il-plejer, l-istess players baqgħu. Anzi daħħal tfal li qasset kienu jiġu konsidrati għax kienu għadhom 18, 19, 20 year olds. Da bl-istess materjal irnexxielu jibdel il-logħba tat-tim nazzjonali Malti kompletament. Jiena llum m'għadniex nibża li waslu l-aħħar 5 minuti għax ħanaqgħu go, anzi kif waslu l-aħħar 5 minuti nagħmel kuraġġ għax ngħid ħansibulhom go. Ħannippruvaw nġibu draw. U t-tim jibqa' jipprova sal-94, 95 minute. Il-konfidenza li instiga fihom li spira fihom Manġa kif jilagħbu l-ballun u wara kif jibdew dejjem l-azzjoni minn wara ma jibżgħux jisbaljaw lajna go, però xorta baqgħu jilagħbu dik il-logħba sinjal li jemmnu fil-pjan tal-coach u fit-tattika tal-coach. Minn daw iż-żewġ logħbiet li ġejjin jekk mhux ħanet ikunu lakiħa, jekk ma jkunx hemm żbalji individwali jiena nara li nistgħu nġibu faċilment 4 punti minn 6. U rigward il-logħba ta' għada l fl-Istadium Nazzjonali Malta kontra Slovenja, ser ikollna għandna messaġġ qasir li batilna il-kap ta' Southend Core Dylan Merċjaqa fejn ukoll jistiden lil min ser jattendi għall-logħba ta' għada biex ikun jista' jattendi biħġara għalija nisimgħu ftit x'għandu xejdilna Dylan.
niltaqgħu biex flimkien nagħtu l-appoġġ lit-tim nazzjonali Malti. Min-naħa tagħna preparati għandna sorpriża mill-akbar lesta biex nagħtu spettaklu dawk kollha li ħajkunu fl-istadium u dawk ukoll li sfortunatament kollhom isegwu fuq televiżjoni. Narawkom Forza Malta! Mela, b'dan il-messaġġ nixtieq ukoll ngħid grazzi lil Dylan u awguri wkoll għal pjanijiet li għandhom sewa għadha kif ukoll għal nhar it-tnejn għal tur li ħajorganizzaw għal Ċipru li jirnexxew ovvjament awguri wkoll it-tim nazzjonali Malti li iġib l-aħjar riżultati possibbli minn dawn iż-żewġ logħbiet li ġejjin, nemmen li potenzjal li nagħmlu dan hemm qiegħed. Grazzi lil Gaetano, Mark u Konrad tal-li wkoll attendew għal programm tal-lejla kif ukoll ngħid grazzi lill sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Jinħeġġitkom ukoll biex tużaw il-prodotti tagħhom għaliex kif tkunu qed tgħinu lilhom indirettament tkunu qed intgħinu lilna wkoll. Il-ġimgħa d-dieħla l-programm l-intervista ser ikun wieħed speċjali. Qabel xejn dan ser isir mhux fil-ħin ta' bħalissa il-ħamis fid-9 iżda se jsir l-4 13 ta' Ottubru fl-istess ħin fid-9 u raġuni hija li permezz tal-programm tal-ġimgħa d-dieħla ser nkunu qegħdin niċċelebraw il-karriera ta' wieħed mill-aqwa sewwieqa li kien hemm fl-istorja tal-Formula 1 li huwa Damon Hill, illi propju fit-13 ta' Ottubru tal-1996, jiġifieri kważi 25 sena ilu, kien rebaħ il-kampjonat. L-slot tissa tal-5 fid-9 mbagħad ser nużawha biex noħorġu ir-repetizzjoni tal-programm li ħajxandar direttament nhar l-4 13 ta' Ottubru għal daqstant hekk inti partitarju tal-Formula 1 fuq kollox supporter tat tim tal-Williams li magħhom Hill rebaħ dal-kampjonat nistednuk għal biex tisma' u tuħu sem ukoll u tara dan il-programm speċjali li ser ikollna nhar l-4 13 ta' Ottubru. Infakkarkom ukoll li l-intervista tal-lejla ser titla fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube dalwaqt sa sija oħra għalhekk jekk tliftu x-xandira diretta tkunu tistgħu tarawha fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube madwar si oħra tinkwitaw xejn, anzi reġistraw ukoll fil-paġna tal-Kamra Sportiva fuq YouTube biex hemmhekk intom ma titilfu l-ebda programm li kellna minn jannar sal-lum kif ukoll video logs li kollna li joħorġu minn żmien għal żmien nhar il-ħadd li ġej ukoll fit-tmiem il-Grand Prix tat Turkija joħroġ il-video log tal-analiżi ta' din it-tellieqa. Grand Prix tat Turkija li nistgħu ngħidu hekk ser tkun il-pjatto forte tal-weekend li ġej fejn se nkomplu naraw ftit kif se tiżvolġi l-battalja bejn Sir Lewis Hamilton u Max Verstappen għal dak li huwa il-kampjonat tas-sewwieqa kif ukoll il-gwerra t-tielet post tal-kostrutturi bejn il-Ferrari u l-McLaren. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar l-4 13 ta' Ottubru fid-9, tinsewx, Antonello Bella jagħtikom il-kumplament tal-sera tat-tajba u jirringrazzjakom tal-li segwejtu il-programm l-intervista tal-lejla. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.